Dan huwa l-isfond li fih ser ikun qed jinqara l-budget. It-tnejn, pajjiż li fi kliem Lorenz Gonzi qed jagħmel suċċessi kbar qed jilħaq il-miri finanzjarji tiegħu mhux qed jiffaċċja l-ebda kriżi u t-turisti qed jiżdiedu. Ottubru kellna xahar ieħor ta' turiżmu tajjeb ħafna. Novembru in-numri ta' turiżmu jidhru tajbin ukoll. Tkellem fuq it-trasport pubbliku ftaħar bir-riforma li għamel il-Gvern. Mela għandek flotta ġdida. Allura bdejna it-triq ta' veru mhux ta' parsi. Ma min jaħseb li aħna meta aħna l-politiċi noqogħdu noħolmu biss. Mhux ħolm da, għamilna bidla. Bidla li wara li daħlet fis-seħħ ġiet segwita minn 5 bidliet oħra biex issa Lorenz Gonzi kellu jaħtar task force immexxi minnu ħalli jerġa' jibda jiddiskuti lil tal-linja. Kenna l-ewwel laqgħa ma ħadniex tul ta' żmien siegħa kollox. Lorenz Gonzi qal li kien kostrett jaħtar dan it-task force għaliex il-Gvern kien min għalih li s-sistema ser taħdem fuq ir-rubini. Ġifieri aħna min għalina li dis-sistema sa taħdem fuq ir-rubini u ma ħadmitx fuq ir-rubini, kellha difetti kbar. Irrefera l-Air Malta wara li aktar kmieni din il-ġimgħa l-kumpanija għeddet lil ħaddiema li ser tkeċċihom jekk ser jibqgħu ma jaċċettawx l-iskemi offruti lilhom. Għandna problema u għandna bżonn insibu soluzzjoni għaliha. Dak li għandna nagħmluh u nagħmluh malaj.